Mela ħanet insejħulu budget viżjoni li promuovi x-xogħol u s-soċjal u qegħdin ngħidu dan hemm dik it-tax cuts li ħajjeffettwaw lil ħaddiema kollha, għandek is-sussidju li ħajkompli għaddej tad-dawlu l-ilma, fuel u ċereali, għandek diversi benefiċċji iżidiet fil-pensjonijiet, żidiet fil-pensjonijiet ta' persuni b'diżabilità u benefiċċji soċjali oħra, għajniniet oħra lil familji biex jipromuovi iżjed it-tkabbir tal-familja u t-komplija tal-edukazzjoni. U allura għandek faxex, diversi faxex fis-soċjetà tagħna li ħajntlaqtu b'din il-viżjoni sija. Finalment fil-budget proposals hemm ukoll li qed isemmi l-viżjoni 2050 għal Malta, il-master plan traffiku u l-policy dwar l-immigration economy li allura ħad kompli tgħin ukoll id-dinja tax-xogħol. Daw kollha f'daqqa jagħtu viżjoni l-pajjiż u direzzjoni lejn fejn irridu nieħdu lis-soċjetà Maltija il qudiem. U li qed tara huwa li tkabbir ekonomiku li qed jesperjenza l-pajjiż li minn diskors tal-budget juri li kien l-iktar wieħed minn fost il-membri tal-Unjoni Ewropea kollha, dak il-ġid li qed jitkabbar qed jitqassam fuq firxa iktar ta' nies u ngħinu l dawk il-faxxa tas-soċjetà. Fl-istess waqt qed jgħin ukoll u jippremja l-bżulija. Meta għandek it-tax cuts, għandek imbagħad diversi benefiċċji soċjali oħrajn, l-work benefits, li dejjem qed ikompli jżid il-ħtieġa u l-benefiċċju li inti taħdem. U da kollu mbagħad ikompli jwieżen u jsostni lil dawk il-faxex l-iktar vulnerabbli, il-pensjonanti, dawk persuni b'diżabilità, dak li ma jistgħux jaħdmu. U hemm diversi miżuri oħra li jgħinu biex ikompli semma pereżempju il-mentoring lil dawk il-nies li jixtiequ li jkomplu li jkunu rtiraw u jixtieq mhux ikomplu jaħdmu imma jimmonitorjaw u jgħaddu l-esperjenzi tagħhom lill-ġenerazzjonijiet futuri, xi ħaġa li aħna tlabna. Isemmi wkoll li għandha ssir reviżjoni tal-Works Regulation Order biex il-liġijiet tax-xogħol ikunu mixjin l-istess pass li mixja d-dinja tax-xogħol illum. U daw kollu jaqgħad f'qafas wieħed li jagħti viżjoni lil Malta u lis-soċjetà Maltija l qudiem.